L-Awtorità Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol, l-OHSA, qed tagħti priorità mhux biss lis-sigurtà fiżika fuq il-post tax-xogħol, iżda wkoll is-saħħa mentali u emozzjonali tal-ħaddiema. F'konferenza bit-tema The True Cost of Showing Up: A Psychosocial View on Presenteeism, l-OHSA ppreżentat ir-riżultati tal-ewwel studju nazzjonali ta' dan it-tip, imwettaq miċ-Ċentru għall-Istudji tax-xogħol fl-Università ta' Malta taħt it-tmexxija ta' Dr. Luke Fiorini. L-istudju juri li kważi nofs il-ħaddiema ħadu sick leave fl-aħħar xhur, iżda 47% minnhom xorta marru għax-xogħol minkejja li kienu morda, fenomenu magħruf bħala presenteeism. Dr. Fiorini spjega li dan il-fenomenu komuni fost nisa, ħaddiema żgħażagħ u dawk li jaħdmu mid-dar għandu konsegwenzi serji fuq il-benessere mentali u l-moral fuq il-post tax-xogħol. L-istudju wera li ambjent psikosoċjali b'saħħtu fejn hemm ċarezza fir-rwol, relazzjonijiet pożittivi u appoġġ bejn il-kollegi inaqqas b'mod sinifikanti dan il-fenomenu. Madankollu ġew identifikati oqsma li jeħtieġu titjib, fosthom il-parteċipazzjoni fid-deċiżjonijiet u l-problema ta' teknostress, speċjalment fost il-managers u professjonisti li jużaw ħafna it-teknoloġija. U aħna sibna li postijiet tax-xogħol fej il-fatturi psikosoċjali huma iktar problematiċi, iktar jkollhom sick leave, iktar jkollhom nies li jiġu l-post tax-xogħol marid, morda, kif ukoll il-performance tagħhom fil-post tax-xogħol ikun iktar problematiku. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA, Dr. Josiane Kutajjar, qalet li l-awtorità se tkompli tħarreġ professjonisti u tippromovi kultura ta' rispett u benessere fuq il-post tax-xogħol. Kien importanti ħafna l-awtorità ikollha stampa ċara ta' x'inhuma dawn ir-riski biex bekk tkun tista' tindirizza din l-isfida tas-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard sostna dwar l-importanza li l-post tax-xogħol ikun joffri ambjent fejn il-ħaddiem iħossu sigur, rispettat u appoġġjat u semma miżura ġdida tal-budget li tiffoka fuq il-prevenzjoni tar-riskji psikosoċjali fuq il-post tax-xogħol.